Razzezz differenti ta' test li ġeneralment ma ssibhomx f'pajjiżna fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet kienu esebiti fi Smart City. Dan hekk kif ittellet il-wirja mondjali ta' test mill-Federazzjoni Mondjali ta' test li magħha huwa affiljat il-Malta Feline Guardians Club u li tiegħu Charles Mikallef huwa President. Kienet xew nistgħu ngħidu li kellna ġurija mill-Russja, ġurija wkoll mill-Latvja u anki esibituri mill-Russja, mill-Latvja, mill-Ġermanja, Kroazja, Switzerland, Spanja u ħafna pajjiżi oħrajn ukoll. Il-ġurija kellha l-biċċa xogħol jibsa li tiġġudika fost 20 ta' test meqjusa fost l-isbaħ fid-dinja. Is-segretarja tal-klabb Joanna Mifsud Mikallef spjegatilna fuq limm kriterji jiġu ġudikati ta' test esebiti. Huma jkollhom ċertu points, ċertu punti li jagħtu skont il-breed partikolari, ġifieri, u mbagħad jagħtu wkoll jitkas il-features, il-grooming, jiddependi jekk hux long hair, jekk hux semi long hair, jekk hux short hair, ġifieri hemm ħafna affarijiet li wieħed irid jinnota qabel huma jaslu għal judgment tagħhom tajjeb il-mod kif jiġġaġġjaw. Charles u Joanna wkoll irabbu ta' test tagħhom xi ħaġa li jagħmlu passjoni. Jieħdu ħafna ħin żgur għax ovvjament il-grooming huwa ħafna importanti, però ovvjament naħseb kieku ma jkunux huma ma jtux dik l-enerġija wkoll biex tipprova tagħmel xi ħaġa dejjem b'mod dejjem iżbal. Importanti li inti jkollok il-ħin apposta dedikata lihom inkella aħjar ma tġib xejn fid-dar tiegħek.